mas da capa do ti, o Google Group está tão fenec. Quanto a 20? Há uma ciência. Série os escândalos do país, por exemplo, o escândalo da café. Mas se te respondi nesta série, não me lembro. Ali se te vi, está cool derby te respondi. Ujibtek. Na sepe li o governo, e prova a obter o bidjo, três famílias. Li għandhom tfal żgħar, għaliex hu qiegħed jgħidilhom li huma spieħi, hija skandaluż, skandaluż. Inti tagħmel mistoqsija jiena wisq. Kienet jagħmel xi ħaġa ħażin jew dritt, dan kien kulħadd għandu dritt illi jkollu assoċjazzjoni politika, dak huwa dritt fundamentali li xi ħadd jiġi kkastigat għaliex huwa nazzjonalist jew laburist hija xi ħaġa tal-passat, imma sfortunatament Joseph Muscat reġa' ġara. Ġifieri mhux informazzjoni sensittiva. Kien bħala reazzjoni għal dak. Kien bħala reazzjoni għal dak għal Joseph Muscat illi saru investigazzjonijiet fuq dawn in-nies illi ġew sospiżi fuq ħabfej dawn huma nies li għandhom familji u għandhom tfal żgħar. Ġifieri fil-waqt illi Joseph Muscat qiegħed iħallas 13,000 fix-xahar li sajm itzi li rid idaħħal lil Daniel Zammit fl-Enemalta b'60,000 fis-sena jrid jagħmel vittmi u jħall joqtol bil-ġurħ familji illi għandhom tfal żgħar. Li għandu 13 sena issa ġi maktub bħala direttur ta' kumpanija ta' sigurtà tal-kumpanija. Huwa xokkanti fl-istess ħin mhux sorpriża. Illum nafu illi l-gvern laburista lest illi jaqa' għal dawn il-livelli ta' nepotiżmu sfrenat. Idaħħal nies illi jkunu tal-qalba. Għaliex huwa n-neputi ta' xi ħadd li huwa chief of staff ta' Chris Cardona. Dan huwa l-mod ta' kif jaħdem il-Partit Laburista fil-Gvern. Illu qegħdin naraw li Malta tal-alkoll kienet gidba. Il-verità hija Malta tagħhom biss.